Minkejja li għandna diversi dizzjonarji stampati, ftit li xejn insibu riżorsi simili fuq l-internet tħalli barra il-miklem.com li huwa dizzjonarju tematiku u dizzjonarju tal-Malti li tista' taċċessah mill-indirizz maltese-dictionary.org.mt. Minħabba li dan is-sit jiddependi fuq riċerka kontinwa u jinqeda b'sorsi differenti, ma jistax jitqabbel ma' sofistikazzjoni ta' dizzjonarji oħra stampati, imma jibqa' l-aktar dizzjonarju avvanzat li nsibu bil-sinna fuq l-internet. Fil-paġna prinċipali ta' Dizzjonarju Malti, insibu l-għodda ewlenija minn fejn nistgħu nfittxu l-kliem li rridu. Iżda qabel ma nibdew inqalbu fih, tajjeb nagħtu ħarsa lejn x'possibiltajiet oħra joffri dan id-dizzjonarju. Ngħidu aħna, barranin li ma jafux bil-sinna, imma li jeħtieġu t-tifsira ta' xi kelma Maltija, jistgħu jaqilbu l-interface għall-Ingliż mid-drop-down menu li nsibu fuq net, fuq il-lemin. Barra minn hekk, nistgħu nfittxu wkoll kliem Ingliż sabiex ninataw tifsira bil-Malti, billi nafsu search in English glosses. Għalhekk, jekk nieħdu din l-għażla u nfittxu pereżempju cats, għax ngħiduha kif inhi. L-internet inħoloq għal qatates. Ninataw attus, pejxu u kliem ieħor relatat mad-dinja felina. Imma lissa, ejjew nibqgħu fil-paġna prinċipali. F'każ li m'għandniex aċċess għal karattri Maltin, xorta għandna l-possibilità li ndaħluhom permezz tat-tastiera li tidher ħdejn il-kelmiet fittex bil-Malti. Għandna wkoll l-għażla li nagħmlu tiftixa aktar avvanzata, billi fost l-oħrajn nagħżlu x'kategorija ta' kliem irridu u minn liema sorsi. Ġala darba nibdew nfittxu kelma ngħidu aħna ktieb. Ninataw diversi riżultati li jinkludu kemm il-kelma nfisha, kif ukoll frażijiet oħra li jinkludu l-kelma ktieb. Għal kull kelma ninataw ukoll il-kategorija, jiġifieri jekk dik il-kelma hix nom, verb, aġġettiv u l-bqija. L-erq, f'dan il-każ k-t-b, u xi drabi ninataw ukoll it-tifsira bl-Ingliż. Meta nafsu fuq il-kelma li rridu, ninataw saħansitra aktar dettalji. Hawnhekk nerġgħu nsibu l-parti tad-diskors, it-tifsira bl-Ingliż u l-erq, flimkien ma' kelmiet oħra relatati, il-frekwenza tagħha fil-lingwa u informazzjoni dwar is-sors li minnu ttieħdet dik il-kelma. Fin-nofs imbagħad insibu eżempju tal-kelma użata f'sentenza u l-inflessjonijiet kollha tal-kelma skont il-ġens, jiġifieri l-femminil u l-maskil, u l-att, jiġifieri s-singular, l-att imtenni u l-plural. Flimkien mal-kitba fonetika tal-kelma skont l-alfabet fonetiku internazzjonali. F'xi daħliet insibu kolonni oħra skont jekk il-kelma li fittixna għandix varjanti. Pereżempju widna jew wedna, jew hekk hix verb. Fil-każ tal-verbi ninataw ukoll it-temp, jiġifieri jgħidilna jekk il-verb li fittixna hux fil-perfett jew fl-imperfett. Minkejja dawn il-faċilitajiet kollha, dan id-dizzjonarju għadu fil-fażijiet bikrija tiegħu u m'għandniex neħduha bi kbira jekk insibu xi eltijiet. F'dan il-każ, aħna wkoll nistgħu nkunu kontributuri billi nikkuntattjaw lill-amministraturi ta' dan id-dizzjonarju mill-buttuna tan-nofs fuq net. U ħaġa oħra tal-aħħar. Kontu tafu li dan id-dizzjonarju nistgħu nużawh sabiex nikdbu poeżija? Mela x'inhu? Nagħmlu mod irridu nfittxu kliem li jirrima ma' storja. Kull ma rridu nagħmlu huwa li ndaħlu O-R-J-A u ma' riżultati tellalna kull kelma li fiha dawn l-erba' ittri u f'din l-ordni. Ngħidu aħna memorja u vittorja. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.